L-ebda apoloġija mill-Ministru tal-Edukazzjoni Justyne Caruana wara l-kuntratt li tat lis-sieħeb tagħha Bogdanovic, kuntratt ta' 5,000 euro fix-xahar lil persuna li ma kellu ebda kompetenza iwettaq dan ix-xogħol. Fil-fatt Justyne Caruana qed tibqa' tevita d-domandi tal-medja fosthom tat-Times of Malta dwar dan l-iskandlu li nqabdet fih fejn jinstabet ħatja li kisret l-etika u l-istandards tal-ħajja pubblika. Ir-rapport tal-Kummissarju George Hisler sab ukoll il-Caruana ħatja ta' abbuż ta' poter wara li tat dan il-ġob lis-sieħeb tagħha fil-Ministeru tagħha stess. Bogdanovic u Caruana ċaħdu li kienu f'relazzjoni intima waqt li nata l-kuntratt u minflok għażlu li jużaw it-terminu ħbiberija biex jiddeskrivu ir-relazzjoni ta' bejniethom. Intant aktar ministri qed ikomplu jiddefendu lil Justyne Caruana u din id-darba kien imiss lill-Ministru Giulia Farrugia Portelli li baqgħet taqbeż għal kollega tagħha fil-kabinett. Sitwazzjoni simili bħal meta l-ministri fi snin passati kienu dejjem jiddefendu nies bħal Konrad Mizzi u Kiġ Kembri. Jiena komda naħdem ma' kulħadd inkluż miegħek bħala ġurnalista u mal-Oppożizzjoni. B'kuntrast, il-Ministru Jimborġ għażel li jfarfar fuq Robert Abela. Naħseb li dwar da pronunzja ruħu diġà il-Prim Ministru, anke naħseb magħkom bħala Kamra tal-Aħbarijiet. Għalkemm meta rġajna staqsejnieh baqa' jaħrab u jbiddel id-diskors. Jiena bħala Jimborġ naħseb li kif taf għaddejn b'ħafna proġetti, b'ħafna xogħol fid-Dekasteru li tiegħu jiena responsabbli. Saqsik fuq xi ħaġa oħra ma. Naf, ma jiena qed iwieġbek kif jidhirli illi huwa l-aħjar mod li nagħti rispons lilek u l-segwaċi ta' Net News. Sa issa l-Prim Ministru Robert Abela għadu ma ħa ebda azzjoni fil-konfront tal-Ministru Justyne Caruana u hi min-naħa tagħha għadha qed tmexxi l-Ministeru tal-Edukazzjoni fost l-ilmenti dejjem jikbru min-naħa tal-għalliema.